It-tibdil fis-skeda tal-vjaġġi tal-fast ferry qed ikompli joħloq inkonvenjenzi kbar għal numru kbir ta' studenti u ħaddiema Awċin li ta' kuljum jaqsmu lejn Malta. Iżda parti dan it-tnaqqis fil-vjaġġi wassal ukoll biex numru ta' ħaddiema spiċċaw jaħdmu bir-reduced hours. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Alex Borx f'kummenti li ta' lil-Net News reġa' appella lill-Gvern sabiex isib alternattiva ħalli s-servizz tal-fast ferry ikun ipprovdut kif kien imwiegħed. Iltqajt ma' diversi ħaddiema wkoll li jaħdmu mal-Go Fast Ferry u tawni l-aħbar illi minn mindu naqsu dawn it-trips ħafna mill-ħaddiema niżlu għal reduced hours. Jiġifieri minħabba illi naqsu trips din ħallit ukoll mhux biss impatt fuq min juża s-servizz, anke fuq min jaħdem mal-Go Fast Ferry illi qed taffettwalu it-tip ta' xogħol li qed jagħmel. Ġifieri din qed terħi impatt fuq ħafna persuni u nistenna millum qabel għada illi l-Gvern jirreaġixxi u jara kif isib alternattiva biex ikun jista' jipprovdi s-servizz li wedna u li huwa dritt għall-Awċin biex ikunu jistgħu jiffaċilitaw il-ħajja tagħhom. Alex Borx qal li għall-bidu is-servizz tal-fast ferry kien wieħed tajjeb ħafna, iżda minn mindu tnaqqas l-ammont ta' vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer l-affarijiet inbidlu. Ix-xedjul tal-Go Fast Ferry inbidlet b'tali mod illi tant naqset drastikament it-trips issa l-Awċin u l-Maltin li saru jiddependu minn din il-fast ferry ħassew frustrati u qed ikun hemm impatt fuq il-ħajja tagħhom għax issa meta dawn saru jiddependu minn dan it-tip ta' trasport fid-daqqa u l-ħin tant kemm naqas l-ammont ta' trips illi issa ma jistgħux jibqgħu jiddependu minnhom u jridu jaraw isibu alternattivi oħra jużaw il-Go Channel u jkollhom ovvjament joħorġu aktar spejjeż minħabba l-fatt illi bil-fast ferry kienu aktar komdi. Ftit tal-jiem ilu tħabbar li matul il-ġurnata s-servizz tal-fast ferry se jkun offrut biss permezz ta' 9 vjaġġi, 5 li jitilqu mill-Imġar u 4 li jitilqu mill-Belt Valletta. Bl-ewwel vjaġġ jitlaq minn Għawdex fis-6 ta' filgħodu, it-tieni wieħed fis-7 ta' filgħodu u l-vjaġġ li jmiss imbagħad jitlaq fis-sera ta' wara nofsinhar. Dan ifisser li min jitlef il-vjaġġ tas-7 ta' filgħodu ikun irid jistenna 6 sigħat għal vjaġġ li jmiss. U l-istess problema teżisti wkoll mill-Belt Valletta kif l-aħħar vjaġġ jitlaq fl-4:30, ħin li ma tantx huwa komdu għal dawk il-ħaddiema li jaħdmu sas-7 ta' filgħaxija u dak l-istudenti li jispiċċaw mill-università iktar tard. Din id-deċiżjoni għajmet bosta reazzjonijiet ibsin fosthom il-Kamra tan-Negozju għal Għawdex mill-GUG kif ukoll mill-Assoċjazzjoni tal-Ħaddiema Awċin li jaħdmu Malta.